Nemmen li l-tfal tagħna rridu nurruhom biċ-ċar li rridu nħallulhom pajjiż aħjar milli missirijiet natawh lilna u jekk irridu nagħmlu l-veru ġid lil pajjiżna irridu naħdmu flimkien għal pajjiżna. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li kien il-mistieden tal-Avukat Frank Psajla waqt il-programm Iswed fuq l-Abjad fuq Net Television. Aħna nobbligu illi ntukom pajjiż aħjar, ninvolvukom fid-deċiżjonijiet biex Malta tkun tħaddar iktar, biex tkun iktar ġusta, biex tgħin iż-żgħir, il-fqir, il-batut, biex tkun Malta li nemmnu illi fl-Ewropa issib il-milja tagħha. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li tal-25 ta' Mejju hija elezzjoni biex ikunu eletti rappreżentanti fl-Unjoni Ewropea bejn min dejjem emmen fl-Ewropa u min qatt ma ried ikun parti mill-Unjoni. Din mhix ġlieda bejn il-partiti iżda l-abbiltà li nġeldu l-idejat ta' minu kapaċi jġib l-aqwa l pajjiżna. Għax l-Ewropa mhijiex xi ħaġa l-bogħod, iżda aħna parti mill-Ewropa u aħna l-Ewropa. Spjega li bħala Partit Popolari għal Partit Nazzjonalista mhux l-istat biss li jgħod iżda l-ewwel in-nies u mbagħad ir-rappreżentanti tan-nies u min jilleġisla. L-istess fil-każ tal-elezzjonijiet tal-Kunsili Lokali fejn fuq naħa qed naraw li l-Partit Nazzjonalista dejjem emmen fihom filwaqt li Muscat għadu sal-lum jgħid li dawn qatt ma kienu is-super favoriti tiegħu. Tantu hekk li issa jrid ineħħi wkoll il-kumitati amministrattivi. Matul il-programm u trattaw wkoll diversi setturi li jolqtu direttament lil Maltin u l-Awċin kollha fosthom dwar l-immigrazzjoni irregolari fejn qal li l-Partit Nazzjonalista jemmen li dejjem għandhom ikunu segwiti l-proċeduri biex isseħħ ġustizzja iżda wkoll għajnuna ma' minnu fil-bżonn. U dwar dawk li jiġu f'pajjiżna legalment, Adrian Delija kompla li l-Partit Nazzjonalista ma jistax ikun kontra min jiġi f'pajjiżna biex jaħdem legalment. Madankollu hemm bżonn ta' diskussjoni biex ikunu ċari l-isfidi u l-opportunitajiet, il-vantaġġi u l-iżvantaġġi. Kompla li rridu niftħu aktar is-setturi ekonomiċi tagħna ħalli nħolqu aktar pagi tajbin u l-ekonomija ddur. Dan il-gvern għamel bil-maqlub għax ma ħoloq setturi ġodda iżda ġab il-barranin biex sempliċiment inżidu l-konsum u mingħajr pjan. Dwar l-oli tal-ħajja, il-kap tal-Partit Nazzjonalista staqsa kif jekk verament pajjiżna qed igawdi minn surplus il-konsumatur Malti wawċi mhux iżid in-nefqa tiegħu jew jgħix ħajja ħjar. Minħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista jrid li meta l-kejk ekonomiku jikber kulħadd jieħu biċċa akbar. Il-kejk tal-pajjiż qed jikber u tajjeb u rridu naraw li jkompli jikber u nkabruh iktar. Imma mbagħad l-slice li jmiss lil kull wieħed waħda minnha ma jistax jibqa' kien għax tfisser illi l-gvern qed jimmaneġa ħażin. Dwar it-traffiku qal li għandna bżonn ta' pjan ċar fit-tul bis-soluzzjonijiet għandhom iduru mal-idea ta' sistemi alternattivi ta' trasport u sistemi ta' trasport tal-massa. Idea oħra tkun il-possibilità li wieħed ikun jista' jaħdem mid-dar. Fil-fatt hemm proposti li jistgħu jsiru mingħajr ma tonfoq imqar ċenteżmu wieħed f'infrastruttura. Trattaw ukoll is-suġġett tal-korruzzjoni fejn wieħed komfort li l-Partit Nazzjonalista qatt mhu se jaqaf jiġġieled din il-pjaga. Irid jingħataw ukoll il-komfort li l-ġustizzja qed issir u li turi li qed issir. Għax illum ħadd madu jemmen li dan il-gvern jimpurtah mill-governanza tajba, mid-demokrazija jew mill-istituzzjonijiet ta' pajjiżna. Kompla jikkritika wkoll il-mod kif il-gvern bih biqlieħ l-isptarijiet tagħna għaskapitu tal-pazjenti u l-familji tagħhom u dwar l-iżvilupp saħaq l-importanza ta' bilanċ biex naslu f'sitwazzjoni fejn dan isir blanqas impatt ambjentali possibbli. Tkellem ukoll dwar Għawdex u kif għall-gvern din il-gżira mhijiex importanti. Minħa l-oħra l-Partit Nazzjonalista Għawdex u priorità għax mhux tat-tieni klassi. Fil-fatt Gvern Nazzjonalista dejjem investa f'Għawdex u hekk irridu nkomplu nagħmlu. Aħna rridu li Għawdex verament isir investiment, l-infrastruttura tiġi literalment upgraded, il-maintenance tagħha wkoll, naraw fejn irid ikun Għawdex, l-Awċin fejn iridu li jkun Għawdex 20-30 sena oħra. Fit-tmiem il-programm appella l-ġenerożità fil-maratona ġbir ta' fondi li se tinżamm l-erba' fejn fakkar kif fil-waqt li l-gvern qed taħallas il-kampanja tal-Partit Soċjalista Malti għal Partit Nazzjonalista jridu jkunu n-nies li jappoġġjaw il-ħidma tal-partit.